Fil-Parlament, waqt id-dibattitu dwar l-enerġija, il-Prim Ministru Joseph Muscat innota kif dak li jmexxiju huwa gvern differenti minn dawk ta' qablu. Dan il-gvern f'din il-leġislatura qed ikun ippubblika il-kuntratti kollha maġġuri illi b'xi mod jew ieħor ħankunu qegħdin iffirmajna. Din hija bla preċedent, Sur President, fl-istorja ta' dan il-pajjiż. Fil-Parlament, il-Prim Ministru tal-lista ta' kuntratti li l-gvernijiet preċedenti ma ppubblikawx, filwaqt li qal li l-kuntratti tal-enerġija li ppubblika l-Gvern huma kollha kemm huma u l-uniku tnaqqis huwa fejn hemm is-sensittività kummerċjali. Fuq kollox qal il-Prim Ministru fil-Parlament, id-dibattitu wera nuqqas tarfien ċar ħafna illi għandhom membri tal-Oppożizzjoni dwar l-enerġija, fosthom dwar ir-roħs tal-kontijiet. Prim Ministru fisser kif ir-roħs seħ permezz ta' mudell fejn it-tfaddil kien antiċipat. Nisimgħu il-kantalina stunata fil-fema tiegħi, Sur President, illi il-power station il-ġdida ma kenniex bżonna. Li l-kontijiet raħsu għaliex hemm l-interconnector. Ħanibdew mit-tieni waħda. Jekk il-kontijiet raħsu għax kien hemm l-interconnector. Għaliex il-gvern liħor ta' qabel ma raħħashom xu, jew jgħidulna wkoll interconnector u bid-WSC, jew ma wedux fil-manifest elettorali tagħhom meta aħna konna ngħidu illi ħarraħsu kif raħħasna l-kontijiet b'25% kien jgħidulna impossibbli. Il-Prim Ministru fakkar kif kell naqtuh tal-provvista tal-elettriku darbtejn min-naħa Taljana għax il-maltemp qata l-interconnector u ħalla lil nofs Malta bla dawl. Joseph Muscat fakkar li kif se jaħdem il-Gvern, Malta se jkollha kapaċità żejda kif titlob id-direttiva tal-Unjoni Ewropea biex il-pajjiż ikun self-sufficient. Dan anki għaliex pajjiżna għandu ekonomija li qed tikber u għalhekk għandha bżonn iktar provvista. Gburi bil-proġett li qegħdin nagħmlu li permezz tiegħu qegħdin nidħlu mad-dinja ċivilizzata dak li għandu x'jaqsam ma' ambjent, protezzjoni tal-ambjent, protezzjoni tas-saħħa u anka savings il-konsumatur. Grazzi, Sur President.